Fl-istess xahar li l-Partit Nazzjonalista inkixef li kien ħaf flus mant il-Grupp DB biex iħallas il-pagi, id-deputat Jason Azzopardi aċċetta rigal minant il-grupp ta' Jorgen Fenek u tħallsitlu kamra f'lukanda lussuża f'Tel Aviv. Fil-fatt, f'Marzu tal-2017, fl-istess żmien il-Partit Nazzjonalista kien qed jikkampanja bil-pretenzjoni tal-governanza tajba. Jason Azzopardi ħass li ma fiha xejn ħażin li jitlob imprenditur lokali għall-Kamra tal-Lukanda f'Tel Aviv. Dak iż-żmien, il-Partit Nazzjonalista immexxi minn Simon Busuttil kienet jiġi kritikat għax kien ħaf flus mill-grupp DB. Fl-istess xahar li qamet il-kontroversja tad-DB, il-grupp Tumas kien ħallas għal numru tal-jieli fil-Lukanda Hilton ta' Tel Aviv waqt li Azzopardi attenda l-titx ta' tifel ta' rabbi ħabib tiegħu. Dwar dan tkellmet ukoll l-eks mara ta' Jason Azzopardi fejn sqarret li għal din iż-żjara Azzopardi għażel li jmur waħdu għax skontu ritaqatta numru tal-jieli fuq il-qabar ta' Kristu. Jirriżulta li l-martu kien gidbila għaliex minflok mar waħdu mar mas-sieħba tiegħu preżenti Flavia Borg Bonaci. Jason Azzopardi lanqas ma niżżel dan ir-rigal fid-dikjarazzjoni tal-assi għal-2017. Fil-fatt fid-dikjarazzjoni li ddaħlet minn Azzopardi fit-30 ta' April tal-2018 b'sezzjoni E ta' din id-dikjarazzjoni fejn hemm miktub dwar safar li jkun imħallas minn kumpanija privata, Azzopardi kiteb biss il-kliem mhux applikabbli. Dwar dan il-każ Azzopardi prova jagħti x-xemx bl-arbil u talab investigazzjoni mingħand il-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika. Anke meta kien jaf li t-talba ma setgħetx tiġi milquha għax il-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika kien prekluż bil-liġi. Hawnhekk il-Kummissarju Hizler qatalu laċċ bil-perżut meta qallu li t-talba li jagħmel kienet superflua u iddeb lil Azzopardi biex ma jużax dan l-uffiċċju għal skopijiet ta' pubbliċità personali.